X'inhu ma l-affarijiet li hekk l-iktar taħseb li kienu importanti ta' Manuel Demek? Mill-li qrajt issa ta' Montebello, minn dal-nofs ktieb. Ifimni, dil-grinta li titkellem fuqa, ġifiri ammirevoli, l-enerġija li kellu anka l-fat li ħin kollu ħanoħroġ ktieb, ħanoħroġ gazzetta bit-Taljan, ħanoħroġ gazzetta bl-Ingliż, gazzetta kull lingwa, u mbagħad kien jibda ħafna proġetti wieqaf ma jagħmilhomx, ħanibda proġetti oħrajn isbaħ, fimt ġifieri ħin kollu nlaqqa n-nies, nallem in-nies, nejn lill-ommi by the way kien jgħid lill-ommu da bil-flus u mbagħad meta beda jaqla l-flus. B'mod leċitu għax by the way dan dejjem għal l-flus sakemm daħal il-ħabs bis-serq. Mhux hekk. Tajjeb u mbagħad għal daqshekk ħanibdel ħajti u ħanuża l-erf tiegħi ġifieri dik sabiħa u ammirevoli. Issa dan ma kellux kif qegħdin ngħidu tfulija sura ta' nies imma arax power biex ġifieri għalhekk nammirah. Ġifieri ħaddieħor kif qed tgħid inti ġenerazzjoni twellet lill-oħra u nibqgħu għaddejjin f'din il-katina interminabbli ma dan għalle ħanwaqqaf ħanibdel ħajti u ħanibdel in-nazzjon. Il-ħolma. Tajjeb. U ħanikkonvinċi ta' madwari li rridu mmexxu aħna l-pajjiżna u rridu nużaw il-lingwa Maltija biex nedukaw ruħna. Saħansitra kien jemmen li kull suġġett għandek titalmu bil-Malti, diqqas wasalna li aħna 2024, anzi, sejrin naħa l-oħra. Anke l-lingwi l-oħrajn tal-limhom bil-Malti. U fil-fatt kien hemm xi studenti tiegħu kbar ta' adulti kienu jgħidu miegħu irnexxilna nitalmu il-lingwi kif nikdbu. It-Taljan u l-Ingliż u xi lingwi oħrajn. Qed tifhem għax kien jallimhomna jispjega bil-Malti kif għandek tagħmel l-affarijiet. Ġifieri kien dal-moħħ miftuħ avantgard ħafna biex ma ngħidlekx avantgard iktar minn 2024, fim moħħu kienet jiġri. Imma ovvjament meta tkun daqshekk moħħ kbir ħassib minn ma jifmekx kif sab Kristu wara kollox u spiċċa fuq is-salib u Manuel Demek spiċċa fuq is-salib. Mod ieħor. Xi ħaġa li qed nesplora naqra fuq Demek hija l-idea li xi punt fil-karriera ta' Mintoff jittimbraħ soċjalist il-da. U llum tħaddidna naqra dwar di. U għatem naħseb li kellu xi ħsibijiet li jistgħu jappartjenu għax-xelluk. Ma naħsibx li l-idea ta' Manuel Demek kienu interament ta' xelluk u naħseb dik iktar u iktar nara li hija bravura li hu kellu din il-kapaċità li minkejja għax dak kien jaqra ħafna li minkejja li speċa hu kien jarbel ħafna ideoloġiji differenti u possibilitajiet differenti u sistemi politiċi differenti. Xorta kellu din il-kapaċità li il-politika tiegħu tkun fuq spettru. Bħalma konnet ngħidu pereżempju l-idea tan-nazzjon bħalma bdejna fuq il-Messenger. Biex dik hija idea tal-lemin. Meta titkellem fuq patriottiżmu, nazzjonaliżmu, biex ix-xelluk jibda jiġi naqra uneasy. U tifhimhom għax mbagħad fit-20th century dak wassal għal ġingoiżmu, għal naziżmu, għal faxxiżmu, affarijiet hekk. Għax jiena nemmen li too much of anything. Is l-eċċess. Li huwa interessanti wkoll fuq li rajt sejt li mktib kont qed nara. Imma wieħed mill-iktar ħassieba speċa li influenzaħ kien John Stuart Mill. Ma nafx inti x'famil djari ta' maxxol ta' John Stuart Mill. Issemma fil-ktieb fil-fatt. U jissemma fil-ktieb? Jidher li U John Stuart Mill l-iktar xogħol li huwa famuż ta' John Stuart Mill huwa mill-kitba On Liberty minn għalija. Li On Liberty kienet l-iktar biex John Stuart Mill kien a classic liberal. Sewa, mux liberal kif nifmuħ illum il-ġurnata, ma daw li kienu ħadu l-ħarġu bil-wigs, jisfidaw il-rewek. U On Liberty ħafna minna spiċċat fis-sisin ta' dak l-Amerikan jissejħu libertarianism. Sewa, fejn inti tkun attent ħafna kemm tagħti awwal l-istat, għax l-istat jista' jikber b'tali mod illi jgħattan l-individwu. Ġifieri Stuart Mill kien jagħti ħafna iktar
lill-individwu milli il-kollettiv. Li hija, again, idea li hija pjuttost meqjusa tal-lemin milli tax-xelluk. Imma mod ovvjament kellu din il-kilba kbira, din is-sejħa kbira biex jgħin lill-vulnerabbli. Jiġifieri huwa ħafna iktar idiosinkratiku, ma ovvjament Mintoff dak iż-żmien kien jaqbillu jgħid dak soċjalist, u speċa bqajna b'din Jidher li huwa mill-monument kien. Jidher li Mintoff. Jista' jkun. Jekk minna li jaqrajta x'imkien. Jista' jkun probabbli kien jidentifika ħafna miegħu Mintoff. Mhux hekk. Dik hija l-verità. Apparti li kultant inħoss li l-idea il-kelma soċjaliżmu ma nużawx sew. Fis-sens soċjaliżmu hija sistema ekonomika fejn tagħti kemm jista' jkun riżorsi u flus lill-istat biex imbagħad l-istat jassenja kif iridu. Tipo fi żmien Manuel Demek l-istat kien alla fajnejh korrott mawx. Mela tlaqna?